It-tkabbir ekonomiku rreġistrat fit-tieni kwart ta' din is-sena dak ta' 5.2% ġibed l-attenzjoni ta' bosta. Meta ħarġet l-istatistika l-sena li għaddiet l-ekonomija kibret b'4%, ħafna ħasbu li dan kien l-aktar li setet tikber l-ekonomija Maltija. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku fuq One. Ħafna mill-pajjiżi Ewropej bħalissa jinsabu kuntenti li pereżempju għandhom tkabbir ekonomiku ta' 0.5%. Aħna għandna 5% tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru qal li tkabbir ekonomiku qed iħalli l-frott u dan għax pajjiżna esperjenza wkoll tnaqqis fil-qatt. Verità qegħdin ukoll lanqas rata ta' qatt fl-istorja tal-pajjiż. U qatt daqs illum ma qed jinħolqu fl-istorja ta' pajjiżna ma nħolqu daqstant postijiet tax-xogħol fejn għandna l-ikbar popolazzjoni li qiegħda taħdem u fl-istess ħin l-inqas ammont ta' nies illi qegħdin qiegħda. Il-Prim Ministru qal li l-ħidma tal-Gvern tiffoka wkoll fuq l-enerġija, aċċenna l-proġetti li l-Ene Malta għandha barra minn Malta minn kumpanija falluta għaddejja b'taħdidiet finali maċ-Ċiniżi biex isir investiment f'pajjiżi oħra. F'dan l-isfond ta' ċertifikati pożittivi għal pajjiżna, il-mexxej Laburista rrimarka n-negattività tal-Oppożizzjoni li qed tikkritika l-ħidma tal-Gvern fil-ħolqien ta' opportunitajiet ta' xogħol. Irrimarka dwar il-fazzjonijiet li jeżistu fil-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru Muscat irrefera għall-immigrazzjoni, tema li dwar indirizza konferenza tal-aħbarijiet mal-Prim Ministru Taljan Renzi. Fl-aħħar jidher li xi ħadd ta' każ pajjiżi Ewropej qed jirrealizzaw li mhix problema tal-Mediterran, hija problema tal-Ewropa, ngħid hija problema u kwistjoni li tissolva mhux biss mill-Ewropa ma mill-komunità globali kollha kemm hi. Qal li pajjiżna jħares il-qudiem li mill-Valletta Summit jinbena qafas bejn l-Ewropa u l-Afrika għal din il-problema.